Barretna flimkien mulej, kelmtek imqazza, fal-bwada li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejnem l-imħabba, fejnem il-għata, emta marin tulej, emin teġir. L-odwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin isegwuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu s-Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti se niċċelebraw din-l-Ewkaristija, inġeddu fuq dal-artal dak li ġara fuq il-Kalvarju mingħajr it-tixrid tad-demm. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Min-naħa tiegħi se nofru qudisa għall-erwieħ ta' Kelinu u Ġorġa Żammit. Biex inkunu denji, niċċekknu u ngħidulu l-mulej jaħfrilna. Inti s-sliem veru tagħna mulej ħnina. Inti l-ħaruf tagħna tal-għejd li tajtna ġismek biex nikluh Kristu ħnina. Inti lejna dejjima tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li jibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmina l-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix b'saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wieħed Fariżew jiżmu Gamaljel mgħallem fil-liġi u miġjub mill-poplu kollu qam fis-Sinedriju u ordna li lill-Apostli joħorġuhom il-barra għal ftit. Imbagħad qal l-isħabu, irġiel ta' Iżrael, iftħu għajnejkom sejrin tagħmlu lil dawn in-nies. Ftit żmien ilu qam Tewda u beda jgħid li hu xi ħaġa u madwar 400 raġel qablu miegħu. Dan qatluh u dawk kollha li kienu marru warah tferxu u ġew fix-xejn. Warah ġie Ġuda l-Galilew fi żmien iċ-ċensiment u ġibet poplu sħiħ warah. Lil dan ukoll qatluh u xterdu dawk kollha li kienu marru warah. Fuq dan li ġara issa ngħidilkom, ħallukom minn dawn in-nies u itilquhom, għax dan il-ħsieb jew ħidma tagħhom jekk hi ġejja mill-bnedmin qatt tisfa fix-xejn. Iżda jekk ġejja minn Alla ma jseħħilkomx taqirduhom. Araw li ma ssibux ruħkom li qegħdin teħduha kontra Alla. Imbagħad għadu fuq il-parir tiegħu. Sejħu lill-apostli qudiemhom u wara li tawhom miswat ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu. Imbagħad telquhom. Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana talli ġew meqjusa bħala nies li jistħoq ilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. U kuljum fit-tempju u fid-djarhom kienu jgħallmu u jxandru bla waqfien li Ġesu hu l-Messija. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej jiddawlu s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej hu l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej,
ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxa bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej. Żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Alleluja, alleluja. Ġobkom inqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bredmin mhux bil-ħobż biss jgħixu, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu tela' lejn l-għoljiet u għatem bil-qeda mad-disċipli tiegħu. Kien qrib l-Għid il-festa tal-Lut. Ġesu rafa' għajnejh li maħkotra ta' nies ġejja lejh u qal lil Filippu: Mnejn nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom xi jieklu. Dan qalulu biex jippruvah għaliex hu kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu wieġbu: 200 dinar ħobż ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-disċipli tiegħu Indrej hu xmum Pietru qallu: hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet ta' xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies? Għedu bin-nies bil-qiegħda qal Ġesu. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet radd il-ħajr u qassamhom il dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u mlew 12 il-qoffa bil-loqom li kemm fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejn wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li jagħmel Ġesu qalu: dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jaħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, raġa' warrab waħdu lejn il-għoljiet. Il-kelma tal-mulej. Ir-riflessjoni li se nagħmlu ħanitlaq mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli, dik li smajna anke l-bieraħ, ħankomplu mal-bieraħ. Il-bieraħ qedna is-Sinedriju qedna li kien magħmul minn 70 raġel sejħu lill-Apostli u qallulhom: aħna qednilkom fuq li qednilkom biex ma xxandrux. U Pietru reġibhom qallhom: imma aħna aktar għandna nobdu l-mulej. U reġgħu xeħtuhom il-ħabs. Issa, is-silta tal-lum, iqum wieħed minnhom, Gamaliel kien wieħed mis-Sinedju ma kien raġel għaref ħafna, bravu ħafna. Għandna anke kotba minn tiegħu minn kif jinterpreta kotba tal-Lut,
it-Talmud kif jinterpreta l-liġi Gamaliel. U dan Gamaliel ikellem il-sħabu u għallhom dik l-istorja li smajna. Għallhom araw daqsxejn se tagħmlu taf. Se tagħmlu. Għallhom ara u semmilhom żewġ eżempji. Għallhom darba kien hawn raġel jismu Tewda. Dan ukoll ipprova jiġbur in-nies miegħu jagħmel ftit ħoss bil-Malti ngħidu nar tat-tiben. Għal imma sfaxxa fix-xejn. Ġabar mit-raġel, qatluh. Imbagħad semmilhom ieħor. Ġew warah raġel ieħor, Ġuda mill-Galilew. Biżmejn ġibet ftit nies warajh u spiċċa qatluh. Għallhom issa ħa ngħidilkom. Ħallukom minn dawn l-irġiel. Itilquhom għax kien il-ħabs, itilquhom. Għax jiqgħu issa l-importanti, jara x'argument għamel. Għax jekk il-ħsieb u l-ħidma tagħhom il-ħsieb jibbi dawk li qegħdin jagħmlu dawn it-12 raġel sajjieda jekk dawn li qegħdin jagħmlu ġej mill-bnedmin jiġifieri xi ħaġa tagħhom. Għad tisfa fix-xejn. Nar tat-tiben. Iżda kompla jgħidilhom, isimgħu l-argument. Iżda jekk iġejja minn Alla, tinsewx dan kienu fejqu dak il-paralitiku taf, ħajtu jittallab ma jimxejx, issa beda jimxej, jekk ġejja minn Alla. Ma jsejħilkomx teqirduhom ta' ma jirnexxilkomx. Araw li ma ssibux ruħkom teħduha kontra Alla. Dan Gamaliel l-sħabu. Ara x'argument uża. Jekk dawn l-irġiel li qegħdin jgħalmu u jippritkaw dan bnedmin allura 4 ijiem u jispiċċa kollox. Imma jekk it-tagħlim tagħhom ġej minn Alla, attenti li m'intomx tfixklu il-pjan ta' Alla. Iktar ċar minn daqshekk ma setax. Ma kienux kuntenti imma taf x'għamlu, sejħulhom ara l-Knisja ta' Kristu sa mill-bidunet ta' dan l-apostli għadhom ta' mhix. Sejħulhom imbagħad ħadu parej, sejħulhom għawi jara ġejja. Tawu miswat il-flagellazzjoni tal-Lut li kienet tikkonsisti 40 daqqa. Wieħed isawwat u liħor jgħod id-daqqiet 40 daqqa. San Pawl il-flagellazzjoni tal-Lut ħada 5 darbiet. 5 darbiet tawni l-40 daqqa neqsin waħda. U 3 darbiet tar-Rumani. Ġifieri sawtuhom l-40 daqqa neqsin waħda. Ordnawlhom ordni biex ma jitkellmux f'isem Ġesu u telquhom. Issa kemm aħna l-bogħod ħuti. Huma tal-li sewtuhom ferħu hekk sewwa kemm għadna l-bogħod. Imbagħad aħna ftit sakrifiċċju ma nagħmluhx u l-Knisja m'għammux u l-bogħod u għax u skużi kontra skużi. Sawtuhom u ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana tal-li ġew imsawta. Bla ma jistħolhom għax kikun jistħolhom. Bla ma jistħolhom kemm hu sabiħ latti u kemm hu preċiż. Bla ma jistħolhom. Din il-lezzjoni tal-lum kemm fija x'timmedita. Kemm fija x'timmedita. Number 1, wieħed irid joqgħod attent li bil-klem tiegħu, bl-imġiba tiegħu, bil-liġijiet li jagħmel ma tintix teħodha kontra Alla.
u l-liġi tiegħu għax għad trid twieġeb. Għandek u m'għandek seta, għandek is-seta u żuwa sewwa. Sibek hemm li bli qed tagħmel minn tixtieq kontra Alla, kif qal Gamaliel is-Sinedriju. Number 1. U number 2, ma nintelqux ħuti ta' ma nħallux il-ġisem jirbaħna, ma nħallux il-bruda taħkimna, ħarġu sawtuhom bla ma kien jistħoqilhom u ħarġu ferħana. Ejjew il-ġisimna nużawh biex permezz tiegħu nagħmlu dejjem u kull imkien it-tajjeb. Inqumu bil-wifqa. Alla ta' missirijietna għajjem il-libnu Ġesu wara l-mewt u għamlu Salvatur, nitolbuh. Għal mexxejja tal-Knisja, għal Papa, għal isqifijiet biex iwasslu bil-ferħ l-aħbar it-tajba ta' Ġesu, nitolbu. Għas salvazzjoni ta' dawk li bl-imġiba tagħhom qegħdin ifixklu it-tixrid tas-saltna tiegħek fost il-bnedmin, nitolbu. Għalina biex inkattru il-ħobs tal-kelma ta' Kristu fost ħutna bl-impenn tagħna u nsiru evanġelizzaturi fid-dinja tal-lum, nitolbu. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju biex innaqsulhom il-pina ta' żmien ħalli jitilgħu igawdu il-mistrieħ ta' dejjem, nitolbu. U Alla misser tagħna inta għajjixna bil-mejda tal-kelma u tal-Ewkaristija. Għatina li nilqgħuha bil-ferħ int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mikbarena fi qlubna u bit-tama, taħajjom ranfaruk sitrebir. Alleluia, alleluia, alleluia. Umali l-ħna firħana tal-anġli, natu ħajr min rodu lek il-ġir. Alleluia, alleluia, alleluia. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek wilqa l-offerta li qiegħda tagħmillek u għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq, nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru bil-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u let id-dawn jitwieldu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bnedmin tas-saltna tas-sema jinfetħu għalli fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu omna il-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwi tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek għaddis.
mulej Alla tal-eżerċti. Osanna fil-ola tas-smewiet mbirek minn ġej. Osanna fil-ola għaddis tas-sewwint mulej. Inti lajn ta' kull qdusija għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati għal-ħobs. Radlek il-ħajr, qasam tali disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġerad il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal ħudu bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru, inxandru bil-ferħ. Għalek aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadrija tiegħek Kelinu u Ġorġa. Daħħal lilhom u l-erwieħ li hemm fil-purgatorju fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Tiġi saltnatek. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Ħalistna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba waħnina tiegħek il-paċi fi żmien biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom misliem, nagħtikom misliem tiegħi, la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja u tagħna, jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Iżda għejd kelma waħda.
alla بالفرح cantam an يتردي الخير نانو للملك هنرس قديمو بالفرح تهف قلبنا هنانو أن يجديد للسيد السماء والأرض لله بالفرح cantam أن يتردي الخير نانو للملك يفرغوا المنتاني يفرغوا السجار كلها يفرغوا الأرض والسماء بالكبر الملك لله بالفرح cantam أن يتردي الخير نانو للملك يسبحوا للاسم لا سفر تالري بالاسم يسبحوا الكريك بالفيوري تالفيدين لله بالفرح cantam أن يتردي الخير نانو للملك هنانو فوق الأرض بسبت الأواتيو هنخروا القبر تلا والقطة للميت لله بالفرح cantam أن يتردي الخير نانو للملك Gloria للمسير وللابن وللإسبيرتو سانتو. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla, nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li jinti salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li jinfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu il-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Maria Ifraħu tutenna, Alleluja. Li jinti stħaqlek u nommu, Alleluja. Il-mewt reba kif kien ħabbar, Alleluja. Għalina l-Alla jitlob, Alleluja.